Il-Ministeru għall-Inklużjoni nieda skema ta' 100,000 euro biex is-soċjetajiet mużikali f'pajjiżna ikunu aktar inklusivi. Kull soċjetà mużikali tista' tibbenefika sa massimu ta' 10,000 euro. Is-soċjetajiet iridu joħorġu bi proġetti innovattivi li jħeġġu parteċipazzjoni akbar tal-persuni b'diżabilità. F'konferenza tal-aħbarijiet is-Sibt filgħodu, il-Ministru għall-Inklużjoni u l-Kwalità tal-Ħajja Giulia Farrugia Portelli saħqet li s-soċjetajiet mużikali huma pilastri importanti fil-lokalitajiet allura huwa kruċjali li jkunu aktar aċċessibbli u jinkludu lil kulħadd. Naraw li aktar ma jgħaddi żmien aktar dawn is-soċjetajiet mużikali jkunu aċċessibbli, mhux biss b'mod fiżiku iżda wkoll b'mod intellettwali kif ukoll sensorali. Allura din l-iskema ta' 100,000 euro tindirizza proprju dan il-ħsieb. Is-Segretarju Permanenti f'dan il-Ministeru Matthew Vella qal li biex tibbenefika is-soċjetà trid tkun irreġistrata mal-Uffiċċju tal-Kummissarju għall-organizzazzjonijiet volontarji. Tajjeb ukoll insemmu li l-proġetti jridu jkunu proġetti innovattivi sabiex verament nassiguraw l-element tal-inklużjoni. Inklużjoni li tkun mhux biss l-inklużjoni ta' fuq il-karta, imma l-inklużjoni li vera tejjeb il-kwalità tal-ħajja tan-nies. Is-soċjetajiet mużikali jistgħu jissottomettu l-applikazzjoni tagħhom sal-aħħar ta' Lulju. Aktar informazzjoni tista' tinkiseb fuq is-sit tal-Ministeru.